Kien l-erba' 27 ta' Ġunju tal-2007 meta 5 persuni, Vincent Gallia, Paul Bonnici, Sunny Borch, Richard Cardona u Carmel Farrugia mill-Kamra tan-Nar ta' Sant'Elena 18 ta' Awwissu tilfu ħajjithom traġikament waqt li kienu qegħdin jaħdmu n-nar għall-festa ta' Sant'Elena. John Borch li ilu mal-50 sena jaħdem in-nar għall-festa ta' Sant'Elena kellu jkun il-kamra tan-nar pas-soltu, iżda x-xorti riedet li jkun band oħra. Konna nitilgħu fl-erba' għax il-biċċa kbira kont jienu wasalu, nitla' fl-għaxija ndur mar-raħal, ġieli fil-karozza bejt 7 u 8. Nitilgħu nieħdu balati l-ewwel u nkomplu nagħmlu sad-9 u mbagħad ninżlu l-isfel. Imma kombinazzjoni dakinhar jien ma kontx qed naħdem magħhom. Qisu l-bambin ma rridx. John fis-sermana kif irreaġixxa mal-li sema b'din l-aħbar bħal sajjetta fil-bnazzi. Kien smajt l-aħbar tlajt niġri biex nara hekk u fl-għaxija kienu siebu 2 minnhom għadhom u mbagħad l-għada sibna 3 l-oħra. Emozzjonat John tkellem dwar sħabu li dakinhar daħlu pas-soltu biex jaħdmu n-nar b'ħeġġa li ma bħala sabiex il-festa tkun waħda spettakolari. Dawn għalija jien mhux taw ħajjithom biss, għalija nies martri. Għax li tkun qed taħdem in-nar, taf fejnijiet, is-sogru li jem, qed tagħti ħajtek għalhekk, jien għalija dawn nies martri jissejħu. Qed tifhem? Intant ma' John iltqajna waqt l-inaugurazzjoni ta' monument li jfakkar il-vittmi tal-lob tan-nar f'Birkirkara. B'kollox huma mfakkra 12 il-vittma li sfortunatament iltaqgħu mal-mewt huma jaħdmu n-nar għall-festa ta' Sant'Elena bejn l-1929 u l-2007. Is-sindku ta' Birkirkara Joanne De Bono Grech qalet li l-monument kien ix-xewqa ta' ħafna Karkariżi għal diversi snin u appellat lil kull min jgħaddi biswit il-monument biex jieqaf minuta u jiftakar f'dawn il-persuni li ssagrifikaw ħafna għall-festa ta' Birkirkara.